għal 9 snin sħaħ laħħarraġel fil-difiża ta' Malta. Kien l-ewwel goalkeeper ta' statura illi kellna. Bejn il-lastik inġgant. Kien ibbeżza l-avversarju bil-figura tiegħu. Fil-ħajja ta' kuljum. Ġurnata kien ikun tuli, ferħan, ċame. Mbagħad l-għada kien mudi ħafna. Kien jgħidlek int minn kelmek. Rebaħ kollox ma' Floriana. Immuwa minn taslim. Floriana kien ilhom ma jagħtu tazzam. Allura dik kienet xi ħaġa kbira li hom meta ħadar rebaħ kienet. Ftanna l-Floriana mill-bombi hekk bil-karru hekk nies. Għad niftak għanna raħ kallu bandela kbira fedeħ fuq għara karru kollu jxejjerek, kien vera ferħan. Fidej għandu rekord tal-aktar goalkeeper li dam ma jaqla gowl fil-kampjonat Malta. Kien l-aqwa goalkeeper ta' din l-era moderna tal-futbol Malta. Molto bene, bravo ancora più. Kien ideali, għax kellu persuna kbira jiddomina l-kaxxa u mhux il-kaxxa żgħira biss. Kien jiddomina il-kaxxa l-kbira wkoll. Trabba mingħajr missier. U ta' 20 sena kellu jsib li l-ommu mejta d-dar. Sibnija mejta. Jassib xi ħadd speċjalment l-ommu mejta. Hekk jiġifieri ma stax tqajjimha. Kien ħażda kbira. Kellu jħalli lill-erba' tidfal tiegħu żgħar. Miet meta kellu biss 39 sena. Ma konniex nafu li kien marit, laqqasu. L-onkel David kien qed jgħidli bit-tbissima dik il-charming smile li kellu. Sue, don't cry. I'm not in pain anymore. David Cluid. Għaxra ta' wissu 2005. Fix-xara tal-Floriana tintlab logħba futbol. F'din il-partita mhux importanti min se jerbaħ u min se jitlef. Din il-partita qed tintlab biex tfakkar il-memorja ta' David Cluid. Dik kienet xi ħaġa kienet vera kommoventi. Wissaħħa tiegħu ġejna ġbarna kollha flimkien. Players tal-Furjan, players tat-tip nazzjonali bħal Carmen Busuttil u dal tip ta' players Charlie Sherry. Reġent għajna kollemmek. U għamminna il-Memorial Service najdu għal David Cluid, xemmi zbaħ mill-li, partita futbol. Ħafna mill-players li qed jilagħbu f'din il-partita jiftakru li David Cluid jiddebutta mat-tim nazzjonali. 20 ta' Marzu 1987. It-tim nazzjonali se jilgħab partita diffiċli fil-Portugal. Bejn il-lasti jiddebutta żagħżugħ David Cluid. Dik kienet partita kbira tim nazzjonali Malti. Jiġifieri dak it-tip li morna ġol Portugal, national team tal-Portugal b'saħħtu Madeira full ground u t-tim Malti jikkumbatti. U spiċċajna l-partita t-tnejn bit-tnejn. Kibbuli bija, għax labu tajjeb, kulħadd lab tajjeb, setgħu wkoll repu. Kienet logħba mill-kbar u niftakar jiena dik innhar li l-plejers kollha bil-coach madwar David Cluid għall-partita kbira li kien għamel. Dik tibqa' żgur naħseb jiena rimarkabbli fil-karriera ta' David Cluid dik il-partita. Iżda ftit sigħat qabel it-tim Malti jitlaq għal Portugal, David iħossu ma jiflaħx. U jkun se jibqa' Malta. Il-coach nazzjonali dak iż-żmien kien Dobrev. U niftakar kien hemm xi jgħidut li David Cluid kien mhux fit ma jiflaħx u dawn l-affarijiet. U niftakar kienet qalt il-mami tiegħu qalt li xi jumejn qabel telqu lejl Portugal kien mar Dobrev għandhom taslima. U kif fetħittu fil-bieb speċi ħadet qatarat u fil-hemmhekk. U qalla speċi jiena ġiet niċċekkja jekk hux David Cluid hux fit biex jitla' magħna l-Portugal. U niftakar il-mami tiegħu l-afrira tant kienet proud bih minn dejjem li qalt lu dawn preċiżi kelmiet, qalt lu he is as fit as a lion. U niftakar film dak il-ħin stess, Dobrev qabad u ħadu miegħu biex marru lil Portugal. Dan huwa l-ewwel gowl għala David Cluid mat-tim nazzjonali.
cruzamento, logo marca Jorge Clássico gol. Fil-kampjonat Malti, David Kluwet ma bedix mill-ewwel fl-ogħla diviżjoni. L-ewwel klabb tiegħu kien il-Merita. Taħt il-Knisja ta' Sella Mares kien hemm klabb jismu Atleta Juvenis, Cathedral Street. Għandna konna nlabu hemm ukoll, konna nlabu five sides hemmhekk dak iż-żmien, jiġifieri kien hemm basketball team, ma konna fil-għaxija mbagħad nlabu futbol hemmhekk ukoll. Ħafna drabi l-plejers mill-Young Boys kienu morru mill-Young Boys kien jispiċċaw maslima. Misteru kbir qadni sallum qatt ma nifhem kif David ħarab mix-xibka ta' Sliema u kien ma jilaħ mal-Melita. Da jiġu n-nies hemmhekk u jraw il-David fil-lasta u raw il-grupp tagħna. U spiċċajna mal-Melita, sentejn mal-Melita, meta kien hemm il-coach Pippo Bsajla. U mill-ewwel deher it-talent tiegħu kien tifel twil. Kellu struttura ideali għal-goalkeeper u kien konfidenti ħafna dak li kien jagħmel, ġifieri ma kellux inibizzjonijiet, kien konfidenti u kellu idejh kbar, ġifieri u kellu grip fuq il-ballun tajjeb ħafna. Imma David minn dejjem li tisir goalkeeper? David mill-ewwel gol, David tintuna li magħmul għall-goalkeeper kien. Imma mhux l-ewwel darba li talab lill-coach Pippo Bsajla biex joħroġ jattakka? U fil-Reserves League, dak iż-żmien kien hemm il-Reserves League, stajt ukoll intih l-opportunità biex jipprova bħala striker. Ma kienx ħażin, kien iċċaċċa ħa tajba. Minn mal-Melita, David jintażel biex jilgħab mat-tim nazzjonali. David isir wieħed mill-ewwel plejers li qatt lab man-nazzjonal waqt li kien qed jilgħab f'diviżjoni inferjuri. Kienet xi ħaġa ġdida totalment f'pajjiżna illi mhux issib plejers għan-nazzjonal mill-ogħla diviżjoni, ma niżel fid-diviżjonijiet iż-żgħar u skopra ċertu plejers. Fosthom il-David Kluwet. Kien goalkeeper tajjeb ħafna, kien all-rounder. Aħna meta nilagħbu logħbiet internazzjonali huwa importanti li peress li nkunu taħt pressjoni qawwija u ċertu momenti, speċjalment fil-logħob li nilagħbu barra l-pajjiż, dik il-pressjoni hija kontinwa. Xi ftit jew street goaler mhux biss attent, mhux biss tajjeb fil-lasta. Pero iktar u iktar tajjeb biex jgħinek fil-blalen u li. Per eżempju fil-crosses, u inti qed tilgħab ma' timijiet internazzjonali ta' statura twila, dejjem kien dak il-goalkeeper li ma kienx twil fl-istatura tiegħu. U David Kluwet kien preċiżament kien goalkeeper mal-Melita, però ma kellux jiġifieri dik l-esperjenza ta' futbol kompetittiv fl-ogħla livelli. Pero kien għażlu fuq dak il-kriterju niftakar jien. Kien assetu, dak iż-żmien ta' David Kluwet naħseb il-plejers ta' qoddiemu kienu jħossom rashom mistrija. Imma għażla żuħ David mhux kollox wartu żgħar. 27 ta' wissu 1987. David jasal lura Malta mat-tim nazzjonali. David kien qiegħed training camp ir-Russja. Ħuh Carlos imur għalih l-airport. Tart fil-axija, f'xi nofs il-lejl niftakar. David u ħuh jidħlu d-dar. U David mill-ewwel imur ifittex l-ommu Monika. Imma xi jidħol dejn ommu, David isiba mejta. Mietet fil-ħolm, fil-firat. Il-mewt għall rieda ta' ommu fl-età ta' 43 sena lil David timmarkalu ħajtu. Da ssib xi ħadd, speċjalment l-ommu mejta. Hekk jiġifieri ma stax tqajjimha. Kien ħazda kbira, u mbagħad għalih kienet 100 times iktar, tifhem, għax kienet il-mimmi tajnejh. Oħti u wlieda kienu so close sewwa li dejjem moħħhom f'xuxin. Tant kienu close, David u mami, li aħna konna inkwetati ħafna, David, kif ħada. Ħadd ma seta' jkellmu kważi askolna nafu fejqija tal-jumejn tliet ijiem. Diġà kienet diffiċli l-ħajja qabel, kienet ħafna iktar diffiċli meta mietet. David għad għandu 22 sena u spiċċa bla ġenituri. Mundu kienu żgħar, kienu jgħixu m'omhom biss. Jiġifieri immaġinatilha fil-omma kenti. Fit-tfulithom David u Carlos trabbew mingħajr missier.
David nistanajt li sofra ħafna ġifiri fil-dak tiegħu, fil-sosija, fit-tfulija tiegħu. Imma kienet rabbitna kważi kważi waħda. Jenna nannu nanna ġifiri għax hemmhekk imbagħad wara li telaq missieri ovvjament separaw. Morna noqogħdu ma' nannu. Sfortunatament ukoll il-mami ma kienx tajba kienet marita għal ċertu perjodi ta' snin. Minkejja l-problemi kollha, David u Carlos jipprovaw jagħmlu li jistgħu minn ħajjithom. Trobija tagħna kienet li fl-aħħar mill-aħħar irridu nfendu għalina n-nifisna jiġifieri rridu ġildu aħna. David imur l-iskola ta' St. Edward's f'Bormla. Imma l-iskola mhux ħabiba kbira tiegħu. Ma tantx kien interessak l-istudju, l-iskola, ġifieri dejjem jiġri barra, jilgħab barra. Lanqas iżrar tal-ground tal-futbol ma kienx ħabib tiegħu. Qabel konna fuq Iżrael, nilgħabu fuq Iżrael, kien jintefa' fuq Iżrael, kien jiġi d-dar id-dar lura kollu migruf, David. Jiġifieri jintefa' fuq Iżrael jispiċċa kollu dem. Din su, il-mara tal-ex player tat-tim nazzjonali Martin Gregory, ħabib kbir ta' David Cluet. Su mhux talli kienet ħabiba ta' David, imma kienet ukoll waħda mill-ewwel namrati tiegħu. David kien ċame, lura kellu ħafna nisa, kellu ħafna tfajli tiġri warajh. Kienkom waħda minnu. Is-subien dejjem kienu jistaġbu, speċ ta' kif għandu daqshekk girlfriends David, kulħadd imġennen warajh. Imma darba anka lila għaġġeb. Kien jilgħab mal-Melita, kellu dinna dans tal-Melita. U stedinni biex imur miegħu. Id-dinna dans u jien kont eċitata. U mort, it-tqajt miegħu. Meta t-tqajt miegħu kien hemm ħabiba oħra tiegħi u tiegħu. Għadtilha x'intagħmel hawn? Għadtli stedinni David biex imur id-dinna dans tal-Melita. Għadriva, illum nitqu. Imma dak il-ħin, rajt ta' demonju. Dak iż-żmien, żgur ma kienux jobsru, nisu kellha tiżżewweġ wieħed mill-akbar ħbib ta' David. U David u Martin, żgur qatt ma basru, li huma kellhom jilagħbu flimkien mat-tim nazzjonali. U li flimkien kellhom ikunu protagonisti ta' waħda mill-akbar partiti f'Malta. Kontra l-Italja. Carmel Bozzottiel, azzjoni tajba, Carmel Bozzottiel, batte, go! Go, azzjoni veramente bieħa, debbalti, jeskurjaw il-nasu l-marġi tal-iskol. Kien is-satax ta' Diċembru 1992. L-Istadium Nazzjonali u appakkjat bin-nies. Dakinhar, ħafna kienu qed jaħsbu li David Cluet kien se jaqlaq ruxmata gowls. Kienu jgħidulna materassu, mhux materassu, saqqu mhux saqqu sa jiġru bina, lo sbarko di Malta, għamlu biex ngħidu hekk paragun ma' l-iżbark ta' Torok fil-assedju. Pop sajla hemmhekk narawk jagħti aktar struzzjonijiet lil players Maltin jeġ indirizzati tal-ballum u David Cluet joħroġ. Meta inti tilab ma' ġgant tal-futbol, palma huma l-Italja, illi dejjem għamlu tapit minnha. Inti taf li jekk tagħti prestazzjoni mill-aħjar tkun dejt dmira. Hekk kontrattak minn ta' tim Malti, Carmel Bozzottiel il Charlie Sherry, bejdu penalti, kif il-kaċċa. Ekku il-kaċċi player Italjani, il-kaċċi. Dakinhar it-tim Malti saħan sitra jfalli penalti. Malti hekk kulġirja u jilqa' il-goalkeeper Paljuka. Imma fil-85 minuta Martin Gregory, il-ħabib il-kbir ta' David, jiskorja u jerġa' jiftaħ il-partita. Charlie Sherry. Carmel Bozzottiel, azzjoni tajba, Carmel Bozzottiel, batte, go! Go, azzjoni veramente bieħa, debbalti, jeskurjaw il-nasu l-marġi tal-iskol, sa' flaxxar in-nexxielna. Azzjoni tajba, meddija f'nost il-ground, minn Martin Gregory, Charlie Sherry, u batli Carmel Bozzottiel, u Martin Gregory fil-nofs jiskorja, tnejn wieħed. Certament, il-loba tal-Italja, tnejn wieħed, kienet loba kbira li. Kien hemm ħafna paroli fil-vojt li kollox kien bella mbagħad wara, għax spiċċa l-President tal-Federazzjoni Italjana jgħid li jien nistħi minn dat tim Taljan li Malta ġabitu għall-kup tiegħ. Di kienet l-intervista tiegħu. U dak l-ikbar soddisfazzjon għat-tim kollu, speċjalment għal David Cluet li kellu sehem importanti fil-logħba. David mhux fil-futbol biss kien tajjeb, kien jilgħab ukoll il-water polo. U anke fil-baħar kien ukoll goalkeeper. David kien tajjeb ħafna fil-water polo, fil-fatt kollha nlagħbu mal-Miners flimkien ma' Sliema.
David kienu ħobbu l-bahar. Kienu ħobbu ħafna l-bahar. Kien wieħed mill-protagonisti ma' Mazzar fil-Water Polo u wkoll kien lab fil-first team qabel ma' kellu 17 sena. Ċertament il-fizika tiegħu il-persuna tiegħu ġibu għal-Water Polo, kellu reach tajba ħafna, ġifieri dak huwa vantaġġ enormi, speċjalment meta tiġi biex tiddefendi, kellu saqaħ b'saħħithom, kellu spalle, kellu l-forma ta' V-shape ngħidulu għana. Kellu paridej ma jispiċċaw qatt, qed tifhem. Kellu xutt trement, jiġifieri. Imma David irid jagħtem, jew il-futbol, jew il-Water Polo. It-training tal-Water Polo huwa jiġi kontra training ta' football player. Inti bil-baħar ovvjament qed tinnafa' iktar, il-muskuli jinnafu iktar, għad tiġi iktar tqil. Fil-baħar tħossok ħafif orajt imma fuq il-ground tiġi tqilċong, jiġri ma jmorux mkien. Riedem jrid biex jilħaq l-ogħla livell, jew fil-water polo, jew fil-futbol, jagħmel l-għażla. U David għamel l-għażla loġika fejn kien jeċċella. Kien tajjeb fil-water polo, però kien eċċellenti fil-futbol. David Cluet trabba hawnhekk, fit-triq it-torri ta' Sliema, quddiem il-pitch tal-water polo. U qudiem l-ewwel post fej David lab l-ewwel logħba futbol. Meta kien għadu daqsxejn ta' tifel. Taħt il-fortizza hemm mewt ngħidula. Taħt il-fortizza. Hemmhekk kien hemm ħafna ħaxix. Konna nlagħbu hemm. U joqgħod gowl il-mod, jien noqgħod gowl il-mod ieħor kont nixxutjaw lil xulxin. U hemm bdejna kważi l-futbol, imma mbagħad konna nmorru nilagħbu water polo wkoll. Kienet tieni dar tagħna l-istema pitch. 1986. David Cluet jaqaf jilab il-water polo. Min goalkeeper tal-Baħar ta' Sliema, David isir il-goalkeeper tat-tim tal-futbol tal-akbar avversarji ta' Sliema. David Cluet jinaqat ma' l-Furjana. Ma' Furjana David jgħix l-isbaħ momenti tal-karriera tiegħu fil-futbol. Ma' Furjana, David Cluet jirbaħ l-unuri kollha tal-futbol Malti. U hemm il-captain tat-tim, David Cluet bil-trofew. Imma d-destin ta' kull goalkeeper. U għal jibqa' nfakka l-aktar għall-gowż li għamla. Il-18 minuta palla in area, stacco e gol da parte di Dino Baggio. Fl-1993 kontra Taljani, David Cluet jaqla 6 gol. Si gira, mette in mezzo e c'è il gol da parte di Signori. La Lazio stavolta batte di prima, Signori, e c'è il colpo di testa vincente da parte di Bjerkovo. Il Maltini risponde ubbuhebbis. Parte Burgutin, kif kien jirreagisce David al disfatti bħal dan? Tiro, gol! Iċċeknu fl-istatura tiegħu. Maltini anticipa il portiere, traversa, poi Mancini, gol! Da ma nistax najdu illi meta team jaqla l-goals, il-goalkeeper u at fault. Dan huwa team sport. Meta jirbaħ, jirbaħ il-team, meta jitlef, jitlef il-team. Serata palermitana, ora però il portiere fej kellu jħu tort kien obiettif li jieħdu, fej ma kellu jħu tort ma kienx jaċċetta tort. And rightly so, hekk għandu jkun. Ma kienux it-Taljani li skurjaw l-aktar lil David Cluet? 17 ta' Diċembru 1990, ftaqali Malta tilqa l-Champions Ewropew. L-Olanda. Ekku tibda l-loba. L-Olanda tal-leġġendarji Gullit, Rijkaard, Bergkamp u Van Basten. Kbira, ekku xut u gol. Jiskorja Van Basten. L-Olanda kellhom tim kbir dak iż-żmien. L-Olandiżi permezz ta' Roy, jgħad il-ballon vettur u jiskorja il-tieni gol. Dakinhar, David Cluet ikollu jiġbor il-ballum mix-xibka 8 darbi. Van Basten ġmiel ta' gol. Tim Olandiż kien unbeatable dak iż-żmien. Inkollu ġejjin, u x'tistenna. Ballun pinġut għadha rasu gol. Malta titlef 8 b'xejn. Marco Van Basten jiskorja 5 gowls waħd. Ballun għandha fil-kaċċa u ġmielta gol. Ġmielta gol ta' Van Basten. L-inkejja li tlifna bi skor kbir ta' 8 b'xejn, dikinhar David għamel partita tajba u ma kellu l-ebda. Lebda tort fil-gowls li għala. Tliet xhur wara, Malta jkollha terġa' tilgħab kontra l-Olanda. Din id-darba f'Rotterdam. Quddiem 75,000 supporter Olandiż. Konna morna f'tim illi fix-xitwa morna nilagħbu hemmhekk ġol Olanda. F'tim illi kellna l-imweġġajn
l-Olandiż iridu jpattu għal il-Maltin ta' dak li kien ġara seba snin qabel. Meta Spanja iridu jiskurjaw aktar meħta xil-gowl kontra Malta biex jaqbdu lill-Olanda fil-klassifika u jikkwalifikaw għal-kampjonat Ewropew. Il-famuża partita li fiha Malta tilfet 12-1 u ħabba fek l-Olanda sfaw eliminati. Bejn il-lastiku l-ħadd qed jistenna li se jilgħab David Cluett. Imma dakinhar il-coach jaħsibha mod ieħor. U kien qalli niftakar qalli sa nipprova u fit-technical training prova il-reġixin. Minn flok David Cluett jilgħab reġiċini. Niftakar David Cluett għal-bidu kien der li jiddispjaċih ħafna. Però l-irġulija ta' David Cluett. Il-support kontinu, l-inkoraġġiment kontinu l-reġiċin. Xini! Stajlfu! Preparani ħafna mentalment u fizikament kien preparani ħafna l-kulloda. Reginald Xini, 20 jaar, keeper van Referent. Konna fraħna fl-imkien għax kienet loba kbira di, konna tlifna u għabxejn. Van Basten. Gol dubjus ħafna, li kien penalty dubjus ħafna. U bjek kien ferħan David li ġibna l-rizultat tajjeb. L-rizultat tajjeb għax David kien xi jafjir. David kien jgħin ħafna. U spiċċajna t-tieni ħaf ma ninsija għati jiena. Il-ground kollu iċċab-ċab lit-tim Malti u jibbuja lit-tim Olandiż. David Cluett laf partit internazzjonali anka mal-klabb tiegħu Furjana. Iżda dwar dan nitkellmu aktar tard. Dalwaqt naraw lil David Cluett jirbaħ kollox ma' Furjana. Dalwaqt naraw lil David jispiċċa mill-karriera tiegħu u jiskopri li huwa marit. Iżda qabel nifqu, ħa naraw ftit mill-iżbalji li jagħmel David Cluett bejn il-lasti. L-iżbal tal-goalkeeper ma jfejqu ħadd. Jiġri jekk jagħmel iżbal goalkeeper fatali fil-logħba tal-futbol. Il-biografija ta' David Cluett tkompli dalwaqt.